Il-President ta' Malta George Vella ppreżenta ċ-ċertifikat tal-Kummissjoni lil 56 uffiċjal ġdid tal-Forzi Armati ta' Malta waqt ċerimonja li saret fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Fid-diskors tiegħu il-President Vella aċċenna l-importanza tal-Forzi Armati ta' Malta u elenka diversi każijiet meta l-kontribut tal-Forzi Armati kien tassew fundamentali għal pajjiżna. Fil-fatt huwa esprima wkoll apprezzament tiegħu għall-ħidma u s-sem tal-Armata fil-battalja kontra l-virus tal-COVID-19 li ħasat mhux biss lill-poplu Malti iżda lill-komunità internazzjonali kollha. Il-Forzi Armati ta' Malta kienu fuq quddiem. U kif diġà kellu l-opportunità ngħid lill-Brigadier Kurmi kontu tassew eżemplari fl-inizjattivi li ħadtu. Meta entu intkom fit-tqassim tal-ikel u provviżjonijiet, speċjalment ma' min kien meqjus bħala vulnerabbli, intkom mhux biss entu lil min kien fl-ikbar periklu ta' iżolament, iżda wassaltu s-solidarjetà u l-empatija li tant kien hawn xewqa għalihom. Il-President faħħar ukoll il-ħidma ta' dawk li jaħdmu f'postijiet ta' natura sensittiva bħal ajruport, il-ħarsien tal-ibħra territorjali Maltin, is-sorveljanza tal-ispazju tal-ajru, l-operazzjonijiet ta' tiftix u salvataġġ, it-tneħħija ta' munizzjon perikolus u missjonijiet barra minn Malta. Fil-waqt li feraħ lill-uffiċjali l-ġodda u lill-familji tagħhom, il-President fakkarhom fid-dmirijiet tagħhom lejn il-pajjiż u lejn il-forza nnifisha u ħeġġiġhom ikunu integri u ta' eżempju. Żgur distinzjoni bejn dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin tafu tagħmluha. U ċert li d-deċiżjoni li ser tieħdu ser ikunu bbażati fuq dan l-istess għarfien.